Marco Paċ ta' 43 sena magħruf bħala il-pinsel intbat 12-il sena ħabs wara li jammetta l-akkużi ta' attentat taqtil waqt sparatura li seħħet 8 snin ilu fħal qormi u għametta minflok għadda ġuri. Kollox kien beda għal-ħabta ta' 7:15 kwarta filgħaxija ta' nar il-15 ta' frar tal-2005. Dak nar il-pinsel illi kellu 35 sena kien spara fid-direzzjoni ta' dar tommu fi triq il-mitna fħal qormi, wara mar jistaħba fid-dar tiegħu fejn kien hemm 3 persuni oħra. Kien b'intervent tal-Pulizija tal-SAG illi rrejdjew id-dar li l-erba' persuni ċedew. Fil-qorti, l-Arusa ta' Paċi rakkontat kif ġurnata tipika tagħhom kienet waħda mdawra mid-droga, sess, violenza u sparar. Qalet illi iktar kienet skjava tiegħu tant illi Paċ kien iħallasha bil-kokaina. Dakinhar tal-15 ta' frar tal-2005 l-ġurnata bdiet bil-kopja flimkien ma' żewġ persuni oħra tfajla u ġuvni jixorbu il-vodka u jieħdu l-kokaina. Wara Paċ ħareġ mid-dar u tliet sigħat wara irritorna pakket bil-kokaina. Xi 6:30 ta' filgħaxija on Paċ ċempliet Lewis da kellhom argument bil-pinsel imur għandha b'martell sabiex ikisser il-bieb ta' barra. Kien hawn illi Paċ irritorna d-dar tiegħu ġab center u beda jispara lejn il-faċċata tar-residenza tal-ġenituri tiegħu. Ommu għalhekk ċempliet lill-Pulizija. Dakinhar il-Pulizija tal-SAG kienu kostretti jisparaw numru ta' kannestri tal-gas ta' dmuħ iżda lanqas dan ma kien ta' deterrent tant illi Paċ kompra jispara lejhom. Wara stizzijat ta' negozjati l-Pulizija daħlu fir-residenza ta' Paċ fejn arrestaw kemm lilu kif ukoll Żażoħ li kellu 22 sena mill-Marsa illi s-sena l-oħra kien ikkundannat 7 snin ħabs fuq dan il-każ. U żewġ tfajliet l-Arusa ta' Paċ li kellha 23 sena u oħra illi kellha 22 sena minn San Ġwan. F'Jannar tal-2009 it-tfajla minn San Ġwan kienet instabet mejta fuq sodda tagħha f'dik li kienet tindika bħala mewt ikkawżata minn overdose ta' droga eroina. Dan ma kienx inuku każ li Paċ kien involut mal-Pulizija. Fit-19 ta' Awwissu tal-2005 l-qorti kienet iddikjerat li kien hemm biżejjed provi sabiex Marco Paċ jitqiegħed taħt qatta akkuża u jgħaddi ġuri dwar iqtil ta' Victor Magri magħruf bħala iċ-ċinku li maqtil seħħ fit-3 ta' Diċembru 2004 f'Taqali. Iċ-ċinku kien inqatel b'7 tiri ta' arma tan-nar.